Nilqawkom eżi saħwa għal servizz ieħor il-lejla għal dawk kollha li qed isegwuna madwar Malta u għawdu xi pajjiżi oħra li intom Maltin issimgħu il-kelma tal-mulej u żgur qatt ma terġgħu tkunu l-istess. F'isem Ġesu Kristu llum ħajitkellem il-mulej minn fom il-qaddej tiegħu it-tifel tiegħi Dwayne Dalli. God bless you. Jekk qed taħseb fit-T-bones, sejjer tiekol insa T-bones. Għax mhux ħajsir fi kwarta dal-messaġġ. Ġieli għamilt hekk jiena kont moħħni fit-T-bones u tlift ikel aħjar li kellu għallalija. Timmorru niklu wara mmorru, tibżax insibu x'imkien miftuħ. Forsi mhux T-bones anke jien għandi l-ġuħ. Wara. Mela, nibdew b'talba mhux b'mod reliġjuż. Imma veru, jekk iffoka fuq Ġesu kulħadd jala' għajnejk. U verament xtieq li dak li għandu l-lejla lik Ġesu iwassalulek. Spiritu Santu, grazzi tal-lejla. Grazzi tal-li inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem, mulej. Mulej, għamel dak ix-xogħol li għandek bżonn tagħmel f'qalbna biex inkunu nies li nispiċċaw tajjeb. Mela, l-ewwel ħaġa. Grazzi il-Pastor Gordon u Mariella tal-li għal darba oħra sejħuli biex naqsam messaġġ. Dal-messaġġ illum ċert li Alla jridu issa. L-ewwel ħaġa x'pritkaħ qabli. Imma ħa nipritkaħ minn differenti. U t-tieni ħaġa x'għatlu jekk ma tridx nipritka dal-messaġġ għamel li tkun knisja vojta l-lejla u saħħa ta' rjus. Aw ħafna rjus. Il-messaġġ jismu di. Qis il-prezz u għod kollox b'ferħ. Qis il-prezz, count the cost bl-Ingliż. Xi kultant bħala bnedmin nażlu li nisimgħu dak li jaqblilna biss. U fi knisja bħal di, Alla volja f'dil knisja nipritkaw is-salib, grazzi Ġesu. Imma fej jiġu pritkat il-barkiet li huma veru kollha, faċli ħafna li il-mindset tiegħek tispiċċa fuq x'nista' nakwista flok x'lest li nħallas. Iktar u iktar meta l-Vanġelu huwa bbażat fuq il-fatt li kollox imħallas. Ma tista' tagħmel xejn, ma tistax tħallas biex tikseb is-salvazzjoni. Fejn Efesin 2:9 dik kif 2:7 li s-salvazzjoni hija b'xejn. Ma tista' tagħmel xejn. Imma l-Vanġelu ta' Ġesu kollu paradossi. B'xejn, imma jiswilek kollox, jiswilek ħajtek. Jiswilek ħajtek. Jiġifieri kemm importanti li jkollna nkunu nista' bilanċ li għalkemm jiena rrid il-barki talla kollha fejqan, il-flus, ħelsien, libertà. Huma x'inhuma l-barkiet li Alla kollha wedna. Ma tistax tieħu dawk u tħalli s-salib warajk. U hemm bżonn da żmien li bħala nies inkunu lesti li nħallsu l-prezz li ġġor is-salib. B'mod san, mhux li inti Alla jridek marid, dak nafuhom kaman. Jiġifieri, il-mixja Kristjana kollha tistrieħ fuq il-fatt, fuq punt wieħed, li inti tgħix ħajja totalment imċedija, surrendered life. Kif beda jgħid. X'mintix lest li tħallas, x'mintix lest li titlaq minn idejk għal Ġesu. Kemm il-darba jien ġejt għand Ġesu bidejja magħluqin għax mimlijin. Ma nistax nieħu li għandu għax idejja mimlijin ġiġa. Biex dil-ġimgħa kien xinqalli nipriedka beda jkolli swit ta' qalb. Għandi t-titlu m'għandix messaġġ u hekk. U nitħassar lil nnifsi. Mbagħad il-mulej għatlu għalfejn għandi ta' swit ta' qalb mulej. Għalli nistgħu nibdew issa. Għalli għax m'intix les li tħallas ċertu prezzijiet f'ħajtek. Din ħatitlaqhom x'ħatamel. Les titlaq verament kollox. Dak ir-raġel għal Elton Costa li huwa wieħed mill-iktar nies nice u eżemplari bħala Kristjani qatt tintaqa' magħhom, darba qal kelma qal
li waħda mill-ikbar revelazzjonijiet li qatt kellu, jien ħsibtu ħajt tista' tqajjem in-nies mill-mewt. Hekk ħsibt ħajt. Hija li there's not such a thing as a bad day in the kingdom. M'hemmx ma teżistix ġurnata ħażina fis-saltna. U ħafna mid-drabi ngħixu ħajjitna li nimxi wara Ġesu fuq għalhekk x'nista' nieħu. Kemm ħajkolli ġurnata tajba. Jien għadniex nitlob filgħodu mulej tieni ġurnata tajba. Għax qiegħni wasalt biex naraf li dik tal-egoista. Min jaf kieku tolbu mulej nintaqa' miegħu llum ħa nirreaġixxi bħalek. Issa, ġieli fallejt bik tajba. Ħafna. Imma nirringrazzja l-Alla, fimt li fil-fatt ħanajdlek minn issa, kulħadd jgħid minix ħankun ikkundannat. Kull ħaġa li nipriet Alla jkun id-dilja miegħi fuqha, ġifier dan inkun qed ngħid. Inkun jew għaddej minn proċess minnu, mhux għax wasalt. Jew għax kun għamilt xi taffiġa u Alla allimni minnha. Insomma, tqum filgħodu, tiġi l-erba' l-fellowship hawn. I'm blessed by the best, brother. Hallelujah. Tarani ngħidlek jgħid il-laħwa dan. Tibqa' hemm tixrob it-tew tikol it-toast. Idoq l-alarm filgħodu fil-5, flok snus ta' fasluh fis-seba' tkun għax-xogħol tqum fis-6:30. Tmur tqaxxar il-laħja, tgħaddi l-mara eżatt minn miegħek biex tagħmel pipi, taqta' wiċċek, waħda. Jgħaddi l-kelb, taqta' n-naħa l-oħra. Biċċiet ta' toilet paper ma' wiċċek kullimkien. Toħroġ taġġel iddaħħal il-qalziet fil-bib ta' barra. Kif toħroġ mill-bit tiġi isek Freddy Krueger, jekk ma dax minut fiċċux. Tmur tiġri għal-karozza panċer. Il-laħwa mulej. Da x'inhu jiġri dal-għodu? Għalhekk qed nimxi warajk jien, ma kontx taf li ħanqum tard. Tpoġġieħ tal-ejjej il-Ġesu. Il-bist kollok abjad issa. Bdilt il-panċer u ġejt isek iġġieled ma' dragun iswed tuta. Tmur lej ix-xogħol il-lajts kollha ħomor. Għaliex Ġesu? Fl-imbib ftaħt imma jien. Mhux qed nara pornografija iżjed, għaliex qed insibhom kollha ħomor il-lajts? Tiġi biex toħroġ minn roundabout? Tisma' horn. Kieku jkun fih xi ħadd fih daqs dak tajt tal-inqas li jgħu tiegħu jinħallih. Taqbżek nanna ta' 90 sena. Ija għaddejja miħdejk. Tagħmillek hekk. Ejwa jew le. Tasal għax-xogħol li mallem ma tistax tfehmu. Ma tistax tfehmu. X'qed nipprova ngħidlek. Jekk ħajtek tiddependi, il-ferħ tiegħek jiddependi fuq kif ħajatrattawk ta' madwarek u l-ħajja, qed tissetja ruħek għall-falliment. There's no such thing as a bad day in the kingdom. Però lest li tħallas il-prezz. Dal-għodu kif qumt, bum, niftaħ għajnejja u nismek. Ibni jien minix sugar daddy. Ekk ikellimni Alla li tgħidli kif ikellmek hekk imma. Ikunu tad-daħq ħafna drabi. U kelli idea ta' x'inhu sugar daddy. Xi ħadd fimt li ħallas qed tifhem kollu ħafna flus u jkun hemm nisa ma tpenġihom xi jduru miegħu tgħidli kif edha ma dak. Mamma mija, titterfgħu biex jagħmel toilet u tieħdu lura tibdilu l-ħaraq u titfgħu roġa s-sodda. Ma tpenġiex. U għadħan fit-tixa dil-kelma x'inhi? Sugar daddy. A rich older man who lavishes gifts on a young woman in return for her company or sexual favors. I am not a sugar daddy. Għallim minix sugar daddy bil-Malti. Għallim minix sugar daddy. Il-Knisja hija l-arusa ta' Kristu. Alla tisejjaħlek għal-post intimu. Ma jridx iħallsek bil-barkit biex inti tersaq lejh. Idek tersaq lejh, għax hu tajjeb u għax iħobbok.
Issa, bil-kontra, inti gold digger. Gold digger inti. X'inhu gold digger? Gold digger tkun mara l-istess. Jaddi żagħżugħ, jgħidlu all-right, twaqqgħu għaċ-ċajt. Jieqaf xi Ferrari ma' ġenba f'daqqa u ħin tinbidel, isir l-aqwa raġel tad-dinja. Inti qiegħed timxi waralla biex tgħix tista' takkwista. Jew verament trid tħallas il-prezz u tħallih jagħmel dak li jrid jagħmel f'ħajtek. Insomma, għal fuq Facebook ħansemmija. Għax l-istess ġbajt nirrita ruħi waqt il-praise and worship, kulħadd sejjer, mhux kulħadd tal-grazzi tal-Alla x'kwatt kelma kbir. Sejjer hekk fuq il-Facebook, taf x'inhu jiġri. Id-dinja tant kemm hija ffukata biex temmużjak, isma' l-kelma qed nuża amuse. U daw il-human rights flok bnewna biex inkunu ktar bħal Ġesu, tawna skuża biex inkunu inqas minn dak li Alla krewna biex inkunu. U dalkom ditajiet. Il-kelma amuse, to amuse, meta qed tara film you're being amused. Tqellef fuq il-Facebook qed tkun amused. Tfisser li inti tkun mitfuħ stat not to think. Mhux taf xejn, ħajtek diżastru. Taqra ċepter ma laj filgħodu biex toħroġ għax-xogħol u mbagħad jekk tagħmel il-plasta kemm qattajthin fuq il-Facebook għamel ċerba sigħat. Il-kelma wkoll ir-root word tagħha hija to be deceived. To deceive. Barra li qed toħroġ ta' baħnan għax kulħadd qed jarak tqellef fuq il-Facebook. F'post li mhux loku, fim. Ġifieri inti qed tiftaħ il-bieb biex tkun deceived. F'post fejn suppost qed tikun il-verità. Mela, il-barkiet u s-salib, ħanpoġbuhom in perspettiva ta' Ġesu, Mark 10, minn vers 29. Allu Ġesu, tassew ngħidilkom li fost daw kollha li mħabba fija u l-Evanġelu jħallu lil darhom, jew lil ħuthom, jew lil ommhom, jew lil missierhom, jew lil uliedhom, jew lil qiegħ tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-darb iktar. Djar aħwa, subinu bniet, ommijiet, u lidu għeliqi. Halleluja, veru? Woo! Halleluja! Halleluja, halleluja, bro! Flimkien ma persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fism li ġej. Kemm? Mid-darb iktar ukoll. Min normal. Ġifieri, x'qed nipprova ngħid. Tittamel ġiex mistoqsijiet lilek innifsek. Jien ukoll. Ikkonsidrajt il-prezz x'qal Pawlu f'Filippin 3. Dak kollu li għalija kien qlieħ. Jiena għaddejtu qed jgħod, qed iqis, qed jikkontja. Seta' għex ħajja sabiħa ħafna bħala Fariżew. Seta' kien irrispettat, mhux ippersegwitat. Għaddejtu bħala telf. Lest jiena u inti li veru noddu kollox bħala telf. Kollox. Għandek sejħa fuq ħajtek biex tmur il-Bible School. Nis li Alla poġġa fuqek qed jgħidulek veru hemm dik sejħa fuq ħajtek. Il-mami tgħidlek jieni li ħajti kollha nħallaslek il-privat. Inti mhux avukat kun ħassir. M'għandi xejn kontra l-avukati, il-mara tiegħi waħda minnhom. Ma Ġesu l-ewwel f'ħajtek. Les li tħallas il-prezz, tieħu għalija l-mami. Ħanamlu barbecue sibt fil-għaxija. Istra dejjem li ngħid jien. Żgur jaħsbu li ma nrispettahomx. Ħammur nikol it-salzet jew ħammur f'posti. Il-mami tittarani. Jek tittarali il-mami tiegħi għal fellowship. Insomma. Mela, minħabba fih rrid li nitlef kollox. Mela minn hemm tibda tkun trid li titlef kollox imħabba Ġesu. Kollox. Anka l-familja jekk hemm bżonn. Mhux intitlaqhom huma jitilquk ta' ġifieri. Imma jekk tiġi f'dik l-għażla, x'ħadd tagħmel?
Irrid nara flilu, mela, dal-mindset, you set your mind, tissetja moħħok. Ta' daw in-nies li għamlu suċċess qabilna, jekk tistudja huwa dan. Irrid nara flilu u l-qawwa tiegħu tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-batijiet tiegħu. Hemm id-batijiet mennu kollha. Id-batijiet parti mill-pakkett is-sofferenzi. Mhux qed ngħidlek qgħod titlob għalihom tkunx fidil. Imma jekk jiġu, x'ħad tagħżel? It-tieni mistoqsija. Tixtieq tispiċċa sewwa? Nista' nagħmel messaġġ nitkellem fuq il-ġenna u l-infern jekk irrid, ma da. Minix imma. Għalija tara verament il-qalb tal-bniedem meta tneħħi l-konsegwenzi. Ma qatta parsi ma jeżistix l-infern li jeżisti. Qatta parsi ma teżistix il-ġenna li teżisti. U Ġesu jgħidlek lest tħallas il-prezz. X'ħan jieħu jien imma? Ħadd ma jagħmilha xejn għal xejn. Jgħidu. Ħatkun inti li tkisser dik il-mod ta' kif il-bniedem jaħseb x'ħan jieħu. Imma x'inħobbok. Anke jekk titfan l-infern. Xorta ħanajx għalik. Xorta ħanħallas il-prezz. Xorta ħanajt li inti tajjeb. Jgħod kollox bħala knies, dik il-kelma mhux klis, dik il-kelma hija coconuts. Koko. Ġifieri daw l-affarijiet tajbin f'ħajtu kollha tajbin li kellu, daw l-affarijiet li kienu ħajżommu ħija xi ħajja komda, għoddhom bħala dak li tiflaxja. Biex japprendi il-Ġesu. Mbagħad jgħidlek biex napprendi dak li hu apprendini għalih. Jiġifieri Alla qed jara viżjoni fik. Għandu destin għalik. Purpose. U l-unika mod kif tapprendi dak il-purpose huwa li tapprendi lilu mbagħad tapprendi dak li apprendik għalih. U dak li ħallas press qares għalih. Eżatt. Tixtieq tispiċċa sewwa. Ftakar f'kemm hemm memorji f'ħajtek. Minn tkun żgħir. L-ewwel pocket li ħitet li ommi. Bl-arma tal-Harley. Ommi jien nilab il-Micro Genius u ngħidlu ħti għajt ir-Rożarju ħnitlob. U mbagħad tisma' game over. Għajt latanija forsi nerbaħ ħalimis. Iżdaw il-memorji. Missieri bil-qeda fuq u jilab li b'subajja u jellimni fuq Ġesu. L-ewwel darba li rajt il-mara tiegħi quddiem Darshan Dispensary. Meta żewwixta, meta ntqajt ma' Ġesu, kollu qisu l-biera ħalija. Boom, 30 sena. F'dak iż-żmien ieħor boom 60. 90. X'ħadd ħalli? X'ħadd ħalli? Kemm kellu żwiemer Stiefnu taf tgħidli? Ma tafx. Għaw xi ħadd jaf il-Bibja sew, kemm kellu djar Stiefnu, Pawlu, kemm kellu? X'għamel għal Ġesu? Kulħadd jaf jgħidli. Li tagħmel għal Ġesu biss ħajibqa'. Li tagħmel għal Ġesu biss ħajibqa'. Ara li tgħix ħajja li tħalli xi ħaġa verament warajk. A life worth living mhux ħajja vojta. Imma tkun lest tħallas il-prezz. Jien ukoll. U jekk tkun lest tħallas dak il-prezz, kull skossi li tgħaddi minnhom għax mhux lest tħallas il-prezz. Ġejt ibriedka, eċitament, biża ma tix tmur, lest li tħallas il-prezz li taqaċċajt dik li ta' supervja. Lest jew le. Ixini, x'għandek fajtek? Last li tipprova tieklok. Lest li tħallas il-prezz biex tinħeles? Rabja. Lest li tħallas il-prezz? Il-ħelsien, ovvjament, l-Ispiritu Santu ħajġibu, imma kollu idur fuq dak il-pivot point. X'lest li tħallas. Dan il-messaġġ huwa mibni fuq ġi skrittura. Fuq Ġakbu wieħed, minn vers ngħidlek ħuti, għoddu kollox ferm meta tħabbtu wixkom, kulħadd jafa ma kull xorta ta' tiġrib. Weda. Għax għandkom tkunu tafu li tiġrib ġib il-fidi niżel is-sabar,
Naqbżu biċċa, suppost kuħat jafu kważi bl-ammen dan. Vers 6, mela ħajitlob bil-fidi bla ma jitħasseb xej, għax min jitħasseb ikun jiġbaħ il-mewx tal-baħar, imqanqalhom qallab mir-riħ. Bniedem bħal dan m'għandux li jistenna jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. U bniedem mifxul fih innifsu. Mhuwiex żgur mit-triq li ħajażel, hemm toroq. Triq wiesa triq dejqa. U once li inti tpoġġi bil-qiegħda u tkun lest li tot il-prezz u tkun lest għal dak kollu li jiġi fuqek. Il-mewt u x'inhu? And the things of earth will grow strangely dim in the light of his glorious face. Hekk tajt is-song. Ġwanni 15. Ġesu, mhux ħanaqrah kollu, jgħidlek li jekk id-dinja botet lilu minn vers 18 sa 21, ħatobot lilek żgur. Jgħidlek kun tad-dinja kienet tħobbok, jgħidlek imma jien ħriġtkom. Għaliex qed tistenna li ħobbuk, għajt. Ħobbni x'allura. Xorta niekol nibqa', promise. M'għandhom xejn xituk. M'hemm xejn xittik id-dinja. Id-dinja tik dwejjaq differenti mis-sofferenzi li titbati għal Kristu. Sofferenzi taqtih ta' qalb. Ma tafx għal xi xtwilit. Kunt ngħid għaliex jagħtaw. Indaħħaq in-nies kull fejn immur orrajt tajjeb. M'hemm vojt kbir għaliex jagħtaw. Issa naf. Issa naf. Issa naf. Ħanżar maġi li jgħiduli dal-Kristjaneżmu għax mort tal-armen. Il-business kemm li sirt Kristjan. Flok żdied xi bajtu tgħidu li nsir sinjur naqas. Ħanżar ma ta' inkun imdejjaq ġieli. Dal-messaġġ ġi kien hemm persuna u minnu u għalli minix ġejta lajla f'weri xi pax jekk xi ħadd jgħod l-ritratt tax kemm waqqgħuni għaċċajt u moħħi friża dak il-ħin għall-ewwel darba kont bla kliem. U qed ngħid x'qiegħed jimmissja dan. Ferħ li waqqgħu kaċċajt ħabba Ġesu u nur dak. X'qiegħed jimmissja x'mintix les li tħallas. Huwa prezz żgħir li tħallas. Meta kont fid-dinja u kont tixrob u tdaħħaq in-nies ma kunx tibżejtulek video. U kont tibla l-pirmi l-ekstasi u titfannuċċa li hawn wisfa toqgħod titgħawweġ quddiem in-nies. Ma kunx tibża taqaċċajt hemm. Issa ġifieri ħatibża taqaċċajt. Arre tal-univers li huwa qaċċajt għalik. Moħħok kif jgħidu l-Ingliż, jekk veru tħobb il-Ġesu, ma jistax jiffedimja dawn l-affarijiet. Imxi wara Alla, tieħux ma tieħux irrelevanti u rajta mill-wedijiet. Imxi waraj għax u Alla. Luqa 14, din it-tieni skrittura li mibnija fuq dal-messaġġ. Minn vers 25. Hawnhekk Ġesu qed itik bil-miktub. Jekk tkun id-dixxiplu veru tiegħu, xi tagħmel? Hemm post li profetiku ħadd jafhom fivefold ministry. Għalija l-onur li tissejjaħ iben u dixxiplu. U dixxiplu hemm xi ħaġa li tagħmel inti biex tkun. Hemm biċċa li tittilab inti fiha. Hemm affarijiet li tiċċedi inti biex tibqa' tkun dixxiplu jum bihom. Għal ħax ħajja Ġesu. 20 vers 25. Kotra kbira ta' nies kienet mixja miegħu u dar lejhom qalilhom min jiġi għandi ma jistax. Mela hemm conditional statement. Ma tistax jekk. Ma tistax ikun dixxipli tiegħi jekk ma jobodx l-ommu lill-missiju. Xaru każa Ġesu. Ma dal-istess Alla li qallek ħobb l-ommu kull missierek u jedna ħal-oħra jgħidlek huwa l-unika kmandament bil-wieda. Jiġifieri fejn li mħabba li tħobb lilu biha il-daw leżes minn nies li kmandak tħobb isek kważi tobodhom. Għalhekk ma tmux tikol it-salza tissib filgħaxija. Għax ħatkun ta' xi ħażina jekk tmur. Għax qed tgħidilha biex ma noffendix lilek u għat-salzet roża iktar importanti minn Ġesu. Naf li tinstema kera, imma meta tpoġġi l-affarijiet daqshekk blant mill-ewwel tkun taf x'għandek tagħżel. Raġel li veru nħobb nisma' anke l-pastor jitkellem miegħu Lester Sumrall. Dak kellu nħobb nistudja l-ħajjiet ta' dawn nies li jagħmlu xi ħaġa l-Ġesu kbira.
U ngħid kif kien jaħdem moħħhom differenti, kif jaħdem differenti minn tiegħi. Għax għamlu xi kbira. U meta tara kif jaħdem moħħhom, pereżempju da jgħidlek I refuse to backtrack. Kien imur tant fl-estrem li darba minnhom mexa li fil-knisja u nesa l-bibja wara li priedka. Dar fuq żagħżugħ għallem li biex iġib lill-bibja. Għax għalih kien ħajib backtrack jekk imur lura il-pulptu. Ħajtu biss il-qudiem għal Ġesu. Qatt pass lura, dejjem japprendi iżjed għal Ġesu. Ikollna dil-mindset. Tista' timmaġina x'tista' tħalli warajki. Wow. U l-martu u l-uliedu ħankom l-vers. Ħutu sibu nibdiet, ġifiri jobodom, mux jobodom, ma fej kemm uħobb il-Ġesu. U saħan sitra li l-nifsu. Mela żgur mhux qed jgħidlek tobot il-ħadd għaliex għax qallek ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Imma ikollu l-ewwel post, għatlek pritka l-messaġġ qabli. Naħseb anke din l-iskrittura semma. Mela. Min ma jerfax salibu melek qed tgħid le. Di mhux lest li nagħmilha jien. Mela, jista' jkun erfajtu sissa. Ma jinteressanix kemm għamilt għal Ġesu sissa. Proset, kif tispiċċa li jimporta? Dak li issa xemm it-tfal. It-tfal. Imma inti m'għandekx tfal, bro. Għandi mara qisha t-tifla tiegħi. U jien qisni t-tifel tagħha. Inħobba? Nagħti ħajti għalija mingħajr ma naħsibha. Imma l-ewwel Ġesu. Jekk ma nagħmilx hekk insir l-annimal li tobot. Ir-raġel li tħobb huwa r-raġel li tħobb għax Ġesu bidlu. Għax qabel kienet ir-raġel li titlob lil Alla biex forsi jibdel. Ġifieri kif neħħi Ġesu minn nofs, kollox ħajaqa', promise. Dak li tobot fik innifsek ħajitla'. X'mintix lest titħallas? Mela ħa nerġa' naraħħilek. Min ma jerfax salibu jimxi warajja, ma tistax tkun dixxiblu tiegħi. X'jgħidlek ukoll? Min qiegħed idejh fuq il-moħħrijiet. Kemm ħaret li qabel? Min mindu qatlu żokortu, irrelevanti. Min qiegħed idejh fuq il-moħħrijiet u jħares lura mhuwiex? Tajja passadna talla. Dejjem il-qudiem. Għax min minnkom ikun irid isma' di. Issa hawnhekk Ġesu ħajorik kif Alla jaħseb u jagħmel l-affarijiet. Min minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qeda l-ewwel biex l-ewwel net iqis in-nefqa. Mela mhux orrajt għajt ħalleluja, ħalleluja. Mela le. Imma ħajkollok fejn tmut wara dik il-ħalleluja, promise. Ħalli jara għandux biżżejjed biex wassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqgħu ċajt. Mela jekk bdejt timxi wara Ġesu. U għedt ħalleluja, ħalleluja. U warejt il-kulħadd. U issa ma wasalx biex tkompli għax min kunx lest poġġi bil-qiegħda u tqis il-prezz. Hemm skrittura flut tgħidlek li inti you will crucify the Son of God. X'inhi bil-Malti tikkruċifizza x'tajt? Ħassallab lill-liben ta' Alla mill-ġdid miegħek innifsek biex in-nies jiddieħqu bih. Lut 6. Skeri għalija daw il-frus, Aħjar ma nkun twilid xejn milli nagħmel hekk. Insomma, ġifieri, Ġesu qed jurik kif jagħmel l-affarijiet Alla qatt bil-qiegħda. Qabel ku għamel kull xi ħaġa qatt bil-qiegħda u ħaseb. Qabel bagħat il-Ġesu qatt bil-qiegħda u ħaseb. Kien jaf li ħajasal. U kif jagħmilha Ġesu dil-biċċa xogħol? Lut 12 jgħidlek ejjew nwarbu minna kull xkiel u kull dnub li ma lajri fi xkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova. Tibqa' tiġri. Tibqa' tiġri. Jekk titkellem il-dak l-atleta fejnu. Ġeżrit jgħidlek li xi kultant isib ħajt qudiemu. Ma nistax niġri iktar. Imma ġol moħħ ikun. Aħseb għax tagħmel bl-Ispiritu Santu jekk jagħmlu hekk daw hawn nies jagħmluhom minn l-Ispiritu Santu dal-affarijiet. Isma' dik imma kif jirraġuna Ġesu.
Żommu għajnejha merfuqa lejn Ġesu, mela ħulilu bħal eżempju qed jgħidlek, li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Li hu flok lena, issa di flok lena bil-Malti veru tagħmilha cheap. Tgħidlek for the joy that was set before him. Int u jien. Għallena li kien hemm qudiemu, int u jien li nkunu nistgħu nsalvaw u nkunu nistgħu nimxu bħalu. Dik kienet lena. Li kellu qudiemu għata s-salib. Bla xejn ma qis lajb tiegħu. Mela jekk m'għandekx tqis xi ħaġa, lajb tiegħek. Il-bqija titqis. Titqis minn xi ħatgħaddi. Imma tasal f'punti tgħid issa ma nqisux iżjed, ħadd deċiżjoni l-bieraħ daqshekk iżdan, darba. U għans li tieħu deċiżjoni tlaq kull biża' mbagħad għax tkun lesta l-konsegwenzi. Ġifieri, il-barka li Ġesu kien qed ifittex f'ħajtu. Intu jien il-barka tiegħu by the way. Ġiet wara s-salib. Issa, vers 31, ħankomplu, sorry, naqbes l-emmulaw, fl-iskrittura l-oħra. Jew liema sultan, Alla x'inhu? Li jkun ser jagħmel gwerra kontra sultan ieħor, hemm sultan ieħor ġiet it-tront imma xorta jissejjaħ dak li l-prinċep ta' id-dinja fil-Bibja. Ma jqgħodx l-ewwel bil-qeda biex jara jekk jistax baxar raġel ħabbata ma' min ġie għalih 20,000 ruħ. Għax inkella meta ieħor ikun għadu il-bogħod ikollu jibatlu ambaxxata. Alla qatt ma ħajbad kompromess. Daw il-knejjes li huma knejjes xejn li qed jippruvaw jimmodernizzaw ruhom jagħmlu kompromess madnub. Insa Alla ħajgħaddi minn ġofik kollox għax sirt għadu issa. Alla ma jibgħatx ambaxxaturi biex jirranġa l-affarijiet. Alla huwa l-Bibja tgħid Alla ta' gwerra. Jekk ma jkunx Alla ta' gwerra, l-univers jaqa' għax il-balans huwa kollu fuq il-ġustizzja tal-Alla u tibija tal-imħabba tiegħu. Ma jistax ħalli affarijiet għaddejjin. Jiġifieri m'hemmx kompromess. Mela, biex jitolbu f'tejjem għall-paċi, m'hemmx tejjem għall-paċi. Da tajjeb da ħażin. Lest ħallas il-prezz, saqsil dak, saqsil dik. Matthew, saqsil Ivan, meta tiġi kontra il-prinċep ta' id-dinja f'daw l-affarijiet tgħid le! Jiena kontra l-ħażen u d-dan wara jrid Alla anka f'2021 u 2022, 23, 24 l-istati rnexxilkom tieħduhom. Il-kumpaniji sekulari rnexxilkom tieħduhom, imma mhux il-Knisja tal-Alla. Sakemm ikun fadal nifs dal-ġisem. Imma titħallas prezz. Saqsihom, mhux saqsihom x'prezz titħallas. Saqsihom, jgħidulek. Ares ħafna. Ares. Mela, tajjeb iva l-melħ, imma jekk il-melħ jaqta biex terġgħu t-toma. Jiena u inti x'aħna. Il-meħ tal-art. Jekk inti taqtek tagħmel kompromess mal-ħażen, Ġesu jgħid li bħala ambaxxatur inti tiġi u tagħmel kompromess flok tajt is-saltna ma tiġi ġorr is-salib. La l-art ma jkun jiswa. Laqqas għad-demel ma tkun tiswa. Jarmuh barra minn għandu d-neħ jisma. Jekk ma tqisid prezz u m'intix lesti tħallsu laqqas għad-demel ma tiswa jgħid Ġesu. X'inhu l-prezz? Ħares madwarek. Ħares madwarek dak bil-qeda ma ġembek hemm. Xi ħadd ħallas prezz u xi ħadd ħallas prezz. Ninġemaw hekk għax xi ħadd kien lest ħallas prezz. Mhux biex infaħru mal-jum. Qabel meta kunt għadni Kattoliku u ma kunx lest niċċaqlaq rajt video. Mur fitxu, Picketing the Pastor jismu. U rajt dak li kont qed infittex biex inkun Kristjan, mhux kbir fl-istratura. Imma ċorma nies ma laħqux, fim? Baqa' jgħid le, din hija l-verità ta' Kristu. Aħna nintaqgħu bil-grazzja tal-Alla, ta' ġifieri mhux bħala bniedem, kollox bil-grazzja tal-Alla. Imma għax kien hemm xi ħadd lest li ħallas prezz. Mela. Għalhekk l-Ispiritu Santu huwa msejjaħ il-comforter fil-Bibja għax ħadkun ftit sitwazzjoni skomd immens.
Ġifieri li tgħix ħajja ħielsa minnek innifsek tkun lest tħallas prezz qares għalih int ukoll. Ġifieri, dak li m'intix lest tagħmel għal Ġesu huwa prezz li m'intix lest tħallas għal Ġesu. Dak li m'intix lest tagħmel huwa prezz li m'intix lest tħallas. Ma rridx inkun jibes, imma qed ngħidlek dawn huma affarijiet li f'ħajti. Tittajt abjad fuq l-iswed mhux hekk. Ta' biex wieħed jgħid arrajt, veru, dil-biċċa ħanneħħiha. Mhux biex dod tajt miskinjien u tibqa' fejn. Ġesu kien bniedem radikali immens. U nemmen li dak li qed ifittex minnha, nies radikali, meta taqra Ġwanni 2, fil-Malti ma tgħidilekx, imma bl-Ingliż jgħidlek li Ġesu kien qed jimmaljaħħa l-frosta. Kif għalmuni, il-mużew kienet li Ġesu tilef ir-raġuni, qabżitlu dineb u kisser kull memm u għamel storja nobis. Ma jgħidux il-mużew, kif ipenġwielek li Ġesu tilef il-krittu. Imma Alla f'kull ma jagħmel is il-prezz. Il-Bibja tgħidlek li Ġesu għamel whip of cords. Jiġifieri Ġesu qabad daw il-ħbula. Waqt qed jaraħħom jagħmlu dan imbarazz. U qed jimmalja l-frosta qudiemhom. Daqshekk radikali, daqshekk kienet iqis kollox. Ħaditlu ftit ħin, meta li kien hemm biżżejjed frijat tal-frosta, mbagħad qal issa kellek ċans biex iżżarma ma żarmajtx. Ħanżarma kien. Ġifieri insa li jagħmel xejn hekk konewim u di rajta milux jorien il-mulej qiegħda Ġwanni 20, eżatt vers 7. Jgħidli hekk. Isma' di, interessanti. U l-maktur li kien imdawr ma' rasu, da ma kienx mal-faxex, imma qiegħed f'posta li isma' di. L-Alla tal-univers wara 3 ijiem mejjed iqum. Għandu l-iktar messaġġ urġenti biex ixandar. U jaħli l-ħin jitwi l-maktur. Minn durajtu dik bdejt nipprova nagħmel sodda kuljum, għax qabel kienet tkun hekk. Mhux it-torta għax inqum warajha. Għax ħanaqla xeban kellha wara. Veru, dal-għodu għax qomt qabilha għattila qis li tagħmel is-sodda. Żgur tħallix ngħaddina l-ħa. U mill-ewwel veru, ġifier dal-Alla tal-univers waqaf jitwi l-lożor. Kull ma jagħmel Ġesu meqjus, kull ma jagħmel huwa ordnat f'ordni. Ma stajx nifhem jindi tal-ordni divina, imma tara ħajdu kollox f'ordni. L-iktar ħaġa li taħalli warajh f'ordni ħadkun f'diżordni. Anyway, subject tal-darbohra dak. Insomma, ġifieri jekk biss tirrealizza jiena u jien nirrealizzaw għal xi aħna predestinati. Wow! Il-master plan ta' Alla. Let us make man in our image and likeness. Maħluq għad-dominju. Wow, kieku tirrealizza dik jiena u inti, kif neqilbu għal Malta. Kull minn hawn ħanajdlek storja hija fis-siba tad-daħq imma veru darba kun smajt predikatur imma Alla tan it-tejst tiegħi fiha. Jekk inti taħseb li inti ġejt bi żball għax raġel marma mara, ser żball. Brace yourself. Mela, meta l-daddy tiegħi ra l-mamma tiegħi qal nwedek l-aħħar ħaġa li kien qed jaħseb li ħajkollu tifel tifhem minn dal-att. Meta sar dak l-att? Mur fittex temminx li x-xjenza. Kien hemm bejwet ieħor 100 miljun sperma. 100 miljun sperma. Ħanġibilek naqa' in comparison. Bħalissa Malta, mhux kollha Maltin, bħalissa Malta qisu hemm 533,000 nies. Ismagħha, naqtgħu Malta hemm 500,000 ruħ. Tini ċans, ħalli nirreferi għas-somma naf, ma rrid inkun ċert li ma rridx nagħmel żball. Nagħmlu 100 million
division by 500,000 biex naraw kemm irridu nies f'Malta kieku dawk l-ispermi kollha saru bnedmin. Mela, aqbad in-nies li hawn kollha f'Malta bħalissa 500,000, għamel copy u jibda fas paste, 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 paste. 200 darba. Però xaġi realizzajt li inti ġifieri l-ewwel ħaġa you owe it to dawk il-100 miljun sperma li tgħix ħajja wert li tgħix. U t-tieni ħaġa ħajtek waħda singla l-Alla tkun daqs li kieku għexu 100 miljun. Daqs li kieku għexu kollha dawk l-ispermi. Daqs hekk għandek xi ttieħ l-Allek nagħmlu l-kontijiet. Mhux qed da mhux messaġġ ta' works. Kollox bil-grazzja mhux għax inti tagħmel xi biex terbaħ l-Alla. Taqdiħa xu tajjeb għax bidlek sewwa. Imma nagħmluha viżwali. Mela, sarlat, immaġina li tadpole. Tila fil-Bert Kanal. Għax ma jkollokx dem biss. Hemm 100 miljun oħra kif tista' tara jien minix bl-iktar bniedem fit tal-univers. Immaġina tagħmel tellieqa ma' 100 miljun ruħu tiġi l-ewwel. Mela inti ġġat wilit champion u winner. Stenna ftit. Daw kienu kollha bis-six pack u strinters. Jien bisbalu għajġo kanura. U sibt hamburger. Tiftaħ il-rapping? B'xi mod wasalt sal-bajda. Ma milċej, sewwa? Ġol kanura. 100 miljun sperma. Min qisu Johnny Rambo? Chasers, drillers! Kulħadd ban wieħed. Irrid nidħol ġol bajda. Jien qed nikol hamburger. Bl-ebda effort. Kif nasal jien daw it-tadpoles kollha jinfetħu. Nibqa' dieħel nasal quddiem il-bajda. Issa bis-serjetà qed ngħidilkom, iftaħ il-pjanu Stevie. Dalodu, dix rajt qed ngħidilkom kif ikellimni għala tad-daħ. Nara l-Matthew. Tadpole. U bħali, kollha telqu jiġru, dan waqaf fi music shop. Ura pjanu. Ma kellux swaba. Iftaħ il-pjanu. Kif ta' għajdli? Bħalissa l-pastor. Anzi. X'ħajamel issa minn dan? Aparti ċaj. Matthew. Idoq brasu, m'għandux idej. Bis-sejta x'ix nara f'moħħi daw. Dur li jgħidlu kieku biss għandi swaba nqimek ħajti kollha. Ikun lek skont ma temmen. Boom! Tibilaw il-bajda. Bis-sejta mhux qed inwaqqal ħadd taċċajt, ngħidilkom x'ġew moħħi. Nara l-Pastor Gordon ġej bħala tadpole. Ngħidlu tadpole. Jasal fej il-bajda. Qed ngħidilkom kienet l-iktar entrance graceful fl-umanità li qatt saret. Jasal quddiem huwa il-bajda u jagħmel piruett. Fis-serjetà! U mbagħad jagħmel waħdek bħala tadpole. Boom! Tibilgħu il-bajda. Fil-bajda kien hemm karta bi-skrittura fuqha. L-ispermi ta' barra min jiddaj min jindanna ili għaw sena nqattaf dil-bajda ġidak bil-hamburger u belatu. U kien hemm dil-karta. Issa dijek trid titkaħħal John Calvin. Calvinist. Predestinazzjoni. Dak minn il-predestinazzjoni. Fuq dil-karta kien hemm miktub hekk. Aqrani għajjat. Ekku għazilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu għaddin sa u bla teba quddiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għali ħoliet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu.
Ekko ġob li rida tajba tiegħu għat-tifħir għall-glor tal-grazzja tiegħu li bija mniena bil-maħbub tiegħu. L-ispermi kollha silent. Int kunt predestinat qabel Alla ħalaq id-dinja. U l-istess ġo moħħi taf kif tidher di. Ġi rajtuha jemmen Tony Stark holographic display Alla l-missier. 100 miljun sperma. Tabib, engineer, da għandu l-kura, jinnaf, għenajdu, għandu l-answer ġo fih biex kħatti kollu enerġija bxej. Dwayne Dalli, bniedem li jishtiq qalbu taħraq għalija. Bum! Dan mill-100 miljon. Alla ħalħinu qis għal kull persuna fid-dinja bejwet u juħor għamel 100 miljon għasra ważellilek. Int minti xawax raġel ma' mara. Inti għatawax Alla ħalaq id-dinja d-deċida li inti tajx għal dan iż-żmien biex terfa dak is-salib. Biex terfa dak is-salib. Biex iġġib il-ħelsien għal dinja li għatmut. Mux għax jidek d-bati. Ġuna ġunajdlek. Inti taf il-Alla 100 miljon ħajja. Il-Kanada, ktibtom ximkien daw. Il-Kanada fija 38 miljon. L-Australia 25 miljon. L-Ingilterra 67 miljon. Ġifri inti bażikament ħajtek meta tkun lesta jekk tqis il-prezz u tispiċċa tajjeb, ħatkun tiswa minn tal-inqas daqs. Għajrajdu iżjed imma minn tal-inqas daqs. Il-Kanada u l-Ingilterra fl-imkien. Daqs kemm fihom nies ġifieri. Qed inħawwet in-nies jaqgħu x'kulħadd jagħtik. Ġifieri, tajli kif jista' jkun nagħmilha di? Għalhekk għandek l-Ispiritu Sant għax ma tistax. Mingħajru. Ejja ħanaġlu ftit. Mattew 8, vers 18. Meta raruhom dawar ħafna nies Ġesu ordna li jaqsmu x-xatt li ieħor u mbagħad resaq fuq u wieħed mill-kittieba u qallu: Muallem, tmur fejn tmur jien niġi warajk. Halleluja, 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 halleluja. Hekk tidher bil-lingwa tagħna dik. Mhux qed ngħidlek tgħidx halleluja, please, ifhem x'qed nipprova ngħid. Jien ngħid halleluja. Halleluja! Ħalli għax hemm mal-fejn tgħid halleluja, imma ġifieri is-prezz dik li qed ngħidlek. Imma Ġesu jieġbu. Il-volpijiet għandhom l-erjen tagħhom u la safar tas-sema l-bejtiet iżda il-bniedem m'għandux fejn mitrasu mhux għax kien fqir. Għax kellu l-abilità li jkrea l-ġid ma jistax ikun fqir qatt. Bniedem li kapaċi jgħidlek mur stat ħallas tiegħu tiegħek u mbagħad niklu l-ħuta ma jistax ikun fqir. Ieħor wieħed mid-dixxiplu qallu: Mulej, ħallin l-ewwel immur nitfen il-missieri. Ġesu jiġbu mxi warajja. Erfa' s-salib ġifieri. U ħalli l-mejtin jitfru l-mejtin tagħhom. Kif tidher fil-lingwa tagħna di? Alla jgħidlek itla' f'ajruplan. Waqt li huma l-temp. Itla' fuq vapur. Waqt li huma l-temp. Jekk ma titlax fuq nagħmlu mod ieħor, Alla jgħidlek itla' fuq il-vapur ħajereq. Għax jaf tgħidli inċempellilek biex tiġi sikket il-maltemp. U mbagħad jien ngħidlek mhux dejjem issikket il-maltemp. Għax kien hemm fejn il-ġifen iġġarraf. Għalhekk ma jismekx Mustafa int. Immaġina Ruben kieku jismu Abdul. Għax bniedem ħalla l-ġifen jiġġarraf. Kieku jien Muhammad pereżempju, għax kieku aħna Musulmani. Bniedem ħalla l-ġifen jiġġarraf għott il-prezz. U ħabba dak li jagħmel Araxaw, ħares madwarek. Malta mled żmien twil, żmien li iżżomm għal dak li righteous. Issa li jitħawdet Malta. Qabel kunna nazzjon konservattiv ħafna. Ħabba bniedem wieħed. Għax qott il-prezz. Qis il-prezz. Kieku kien hemm miljun euro n-naħa l-oħra tmur. Kieku kien hemm ulied dak in-naħa l-oħra u jgħidulek ma tiġix noqtolhom. Ma ħalli tmut imma provajt. X'prezz lest li tħallas qed ngħid għalija wkoll għax l-iskużi jiġu f'moħħ kulħadd inwiedek minn banda u minn banda oħra. L-iskużi ħajjiġu f'moħħ kulħadd. Ħana nqogħdak is-salib jew le. Tajċ lili.
Għajt il-Ġesu. Nħobb nara daw tgħid li tħobb. Tgħid li tħobb x'jifieri. Nħobb nara daw tal-Iran. Ħabba Ġesu jien. Idawrulhom ħabel monqhom jitbismu jxejru n-nies qabel joqtluhom ħabba l-Vanġelu. U jiena tingerger għax murt McDonald's u għamlet li l-burger maġġelu u l-ġobbhom mhux qed eżatt fuq il-burger u għalija dak it-tribolazzjoni għalija. Għax ma tifadlix biżżejjed sos fil-Big Tasty u xott issa. Kemm we have it jaħasra xi kultant ngħid tant kemm għandna l-oġġett faċli li rrovinana. Il-kumdità irrovinatna. Kollox jista' jiġi mifdi. Pawlu, jekk tmur ktajjen hemm jistennewk, tkun jgħidlek Pastor Gordy tafx ngħidlu Halleluja, Halleluja, Halleluja. Minix sejjer, grazzi l-mulejt kellem minnek, da meġnun da mar. Għala, għax mhux qed jinvesti f'dak li il-kamla tiekol? Għax his eyes is on the prize. Qod kollox knies. Il-ħitt tiegħu mhux li jkun CEO ta' YouTube għalih fid-dinja. Ħalli joqgħod kaxxa jekk hemm bżonn. Għalih ħajtu hija ta' valur biss jekk għamel xi kbira l-Ġesu. Dak kull mindset men. Ħajti moħħlija jekk ma nagħmilx l-Ġesu. Li tkun wert li għext. Qabel kunt ngħidlu l-missier ngħidlu da. Imma jiena ma saqsejtx biex niġi. Ma saqsejtx biex ikolli niġġieled f'din il-ħajja. Ma saqsejtx għaliex niġi jitfani l-infern jew il-ġenna. Il-mument li tħalt dik il-bajda inti assumejt ir-responsabilità. Kien hemm 100 miljun oħra fil-kju. 9+1 kemm jiġu 99,999,099 kemm jiġu. Ma nafx. Daqshekk kien hemm il-kju. Alla qabżek il-kju. Żomm għajnejk fuq il-fatt. Tad kemm nisimgħu dal-kliem li niddisensitizzaw ruħna li ħadd intaqgħu iċċibwiċ ma' Ġesu. Ma' Ġesu. Xkultant ngħid ħajamel kif nażalien. Tajt ħajamel li xi ċajta ta' li kont qed nitħaq bin-nies jiblu jilbis li ta' brami jew hekk ta' parsi mhux hu. Ma kif għajnejk jillokjaw ma tiegħu ħadd tkun taf minnu. M'hemmx għalfejn jgħidlek in Ġesu. Għal dak il-mument. Jekk tgħix għal dak il-mument, kollox ikun ċuċċata l-prezz li tħallas. Mhux biex tmur il-ġenna, biex well done, good and faithful servant. Biex taraħ kuntent bik. Ħajtek kienet tiswa. Taf kemm hemm nies bħalissa l-infern li jagħtu kollox biex jerfgħu dak is-salib. Too late! Tagħmilx biex ma tmurx l-infern. Għax tkun qed tfittex għalik, xorta qed tagħmel għalik dik il-mentor li tmut. Stefnu, ħares lejn minn mar qablek, Stefnu. Jgħidlek, wiċċu nbidel sar qisu tanġlu mamma mija. Waqt li qed iwadbulu l-knatan il-dan, insa ta' mhux drar ta' trija jiswadbulu. Knatan, il-grazzi tal-la biex tista' tkun taħdem it-fit ma' ħajja totalment sottomessa l-estra terfa dak is-salib. Jgħidlek, Għatti 7, vers 60. Nizra l-kub tiegħi ħajjat leħen għali, Mulej, toddu l-għamx dan id-nub! U kif għalek miet, il-grazzja tal-la. Ma mitx indannat. Għala, xkien ilu ħajtu siħaj investi li jmut kull jum. Pawlu għal die daily. Exercise yourself unto godliness. Taf kif spiċċa Pawlu tkun bħalu, taf kif spiċċa rasu d-dur tenqeleb mal-art, għatawlu rasu. Imma ma tistax tajt jien lest inħallas il-prezz qabel m'intix lest tħallas għal ċuċata? Qed ngħid għalija ta' kollha. Come on, man! Nagħmlu ħitt tal-Ġesu. Immaġina mit-time frame kollu tal-univers minn meta beda l-univers sa meta Ġesu ħajtwieħ bħallu żgħar. Flat deadline. Paġini rajt xi ħadd mejjed. Fiex ħinex tinti pip! Ġibt il-ħajja.
ħallej daqqa fuq it-time frame tal-ħin. Somma, għax kon ħaninsa xi ħaġa. Waqt li qed jiġi da kollu, Pawlu taf x'kien qed jagħmel. Kien qed iżommilhom il-ħwejjeġ. Tajtala. Jista' jkun ridu jkunu komdu biex iwadbulu l-ġebla sewwa. Neżaw il-kowt. Unżira żerrija ġo fih, wara x'ġara. Ħabba l-ħajja ta' bniedem wieħed li bil-kemm jissemma. Ħabba kif aġixxa fl-iktar momenti kritiċi fejn huwa faċli taġixxi ħażin, kif jien kemm il-darba milt. Dar raġel għax kien jgħix ħajtu totalment sottomessa, żera żerrija li bidlet l-Ewropa. Sallum il-fejn sena wara, ma jistgħux jaqbdulna l-kaptu. Loqsus minn kull imkien pulizija jippruvaw jibgħod. U l-Vanġelu jibqa' jiġi mxandar, mhux hawn ta' biss fid-dinja kollha. Fejn l-iktar hemm persekuzzjoni, l-Iran, l-Iraq, iċ-Ċajna, iktar il-Vanġelu jagħmel ħitt. Għax ħadd qatt ma jaħlaq mal-erf talla l-ebda baħnanu kemm hu jaref. Ħanalqu. Mela. U taf xi jgħid fuqhom daw in-nies? Alla jgħid of whom the world was not worthy. Jekk tgħix hekk id-dinja laqas ikun jistħoqilha li inti kellha lilek. X'hu nur dak mamma mija Alla jgħidek fuqek. Saqsi il-Pawlu x'inhu l-prezz. Ħana tgħidilhom xi ħaġa oħra. Brother Jun, qed nsemmilkom wieħed fi żmienna, Brother Jun. Bniedem li ġie persegwitat ħabba l-Vanġelu, l-iktar nazzjon potenti l-Amerika batu litri biex jħelsuhom il-ħabs ma tawx kasom. 1986 qed jgħid. Ma nafx jekk qed jgħid ħażin ngħidu lilu qala Mario De Bono. Sa darba minnhom qalulu llum għandna mediċina biex titkellem fejn huma l-Kristjani, bdew daħlulu l-injections bejdu frejħu subajh. Ħafna diktar minn hekk, ta' ġest qed intik u jibqa' l-Ġesu. Darba minnhom jidħol il-gard fil-ħabs, qallu ħatipritka l-Ġesu. Kisirlu saqajħitni, qallu nagħmlu kif ħatipritka issa. U jdur fuq Ġesu qallu Ġesu inti għad li jien ħanipritka il-Vanġelu minn east sal-west minn nord sas-south. Jidħol Ġesu ġol kamra fejn jaqlu saqajh, joħorġu in broad daylight minn ġol ħabs. Qudiem il-gard, l-iktar nazzjon superpotenti ma sax tagħmlu. Ġesu għamilha. A life worth living. Għadu ħajt tista' tmur taraħ. Mim li balla x'intares leh, mhux bil-fors. Għott il-prezz. Qis il-prezz. Ġesu nnifsu. U tbadija mhux sabiħ, imma Ġesu nnifsu Lut 5:8 qatt li kien iben tallem minn dak li bat għax jitfisser l-obbedjenza. Kollu ħajgħaddi dan. Kollu ħajgħaddi ta'. Għad kemm ħatajx 120, 200, 300,000. Għajxhom 1000. Xara fl-univers qas tibda. Mela ħanaqbeża dik, imma jen kunu nies li ngħidulu, mulej bat lilu bis-serja ta' ngħidu ilu. Here I am, send me. Ejja naslu biex nagħlu. U jekk tara l-mindset ta' kif għexu nisek Pietru pereżempju, ħudu jeżies, nitlobkom biex bħala barranin u orba as pilgrims tiċċaħdu, ġifieri ta' għajxaw isek inti ġast qed tagħmel transfer għax imkien ieħor. Jekk ħana nqabdu fis-sistema tad-dinja u il-suċċess tagħna ħankejluh bi-standard tad-dinja, Jurdan qed ngħidlek minn issa trab. Qed tagħmel is-suċċess tiegħek fuq xi ħaġa li ħassir trab xorta Alla ħajħraqha fl-aħħar mill-aħħar. Irmiet. Dak hu l-suċċess li ħatagħmel irmiet. Dawk l-affarijiet iridu jiġu l-aħħar mela ma tagħmilx flus. Għamel flus. Imma l-ewwel post. Għandek bżonn mentalità bħal di u mara bħal tiegħi. U l-Ispiritu Santu. Tgħidlek prattika dak li tipritka. Ma veru, tħalli xej, il-ħadd jisir hekk minn xejn mis-sempliċi tal hemm fil-Vanġelu. Tafx kemm sempliċi? Daqshekk, mut. Daqshekk sempliċi. Jgħidlek don't not let anyone rob you of the simplicity which is in the gospel. Ma tistax il-Ġesu tinkorporah mal-imbarazz li tad-dinja. Jesus Incorporated ma tiżistix dik il-kumpanija. Jesus only. Il-ġuħ qabel kont noffendi ruħi meta kont Fariżew, xi ħadd kien jgħid irid ikollok il-ġuħ għal Ġesu, kont ngħid kif qed jgħid hekk dan. Dawk li jkunu bil-ġuħ righteousness they will be filled. Il-ġuħ
li qatt m'għandek bżejjed xeba minnu rrid iktar qed nagħmel iktar għalih. Daw ma tistax tisma' leħen Alla. Kif ma tismax leħen Alla? Tant kemm wasalt f'post li m'intix kapaċi tkun miegħu, illi nsejt kif tisma' leħnu. Jekk qatt smajtu, jekk qatt tkun veru tiegħu. Nax tiegħi jisimgħu leħni hu? Jiġifieri, ħanagħlqu. Ħanaqbes għax qed isir il-ħin. Kellu dal-mindset Pawlu, jien naħseb li lna l-apostli Alla ġeħitna l-aħħar. Wara kulħadd bħalli kieku telaqna l-mewt. Għax sirna spettaklu għad-dinja l-lanġ u għal-bedmin. Imma xorta kien iservi l-Alla, volja kien jaħseb li Alla tal-qol għal-mewt. Kien lest li jħallas il-prezz. Spiċċa sewwa Pawlu l-Timotju x'qallu din kollox, din l-iskrittura isma'. Tieni Timotju 4 minn vers 6. Ngħid għalija demmi ġam xerred b'sagrifiċċju. Lest, anka Pietru qal, wasal ħin li ninżal kamp. Daw bħal Ġesu, ħadd ma jħod ħajtin inti I'm done. To die is Christ, to live is Christ, to die is gain. Ngħid għalija ġemmi ġam xerred u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad taqbida tajba. Mhux tqabad taqbida għax tant kemm għamel affarijiet karna li kellu jħallas il-presta. Taqbida tal-fidi qed jgħidlek. Temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi, immaġina xi darba ħajkollok 70, 80, 90 sena. Jekk m'intix ħatkun kapaċi tajtek, ħatmur il-ġenni u ħatmur il-ġenna b'rimors. Ħatala għajnejk b'rimors. Jekk m'intix ħatkun kapaċi tajt il-klim fuq is-sodda tal-mewt tiegħek, ħajtek ħatkun falliment. Mamma mija. Dik il-biża tiegħi biss jien, biża waħda li ngħid kemm stajt għamilt iktar għal Ġesu. Mill-bqija hemm merfuq għalija kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallasni l-mulej. Mhux li tkun CEO ta' YouTube jimporta l-Pawlu. Dik il-kuruna u tbissima fuq Ġesu. Li mħallef ġust, u mhux li biss imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Aħna ġifieri wkoll. Matteo, tista' tiġi taħna. Ġifieri. Just ħanaqra passaġġ tal-aħħar. Promise, okay? Please, bear with me. Jekk tistaqsi l-Pawlu, x'inhu l-prezz? Ħanaqra dal-passaġġ malaj, okay? It-2 Korintin 11 minn vers 23. Huma ministri ta' Kristu, jiena ħanitkellem tajblaħ. Jien iktar minnhom. Ħafna iktar minnhom fit-taħbit, ara min xi xadda data u baqa' jwerzaq Ġesu sal-aħħar. Ħafna iktar minnhom fil-ħabsijiet. Imma brade, għadni qed imbagħti, brade. Mhux qed jiġu l-affarijiet favorija, x'egoiżmu, għalhekk tqum filgħodu inti biex l-affarijiet jiġu favorik, jew biex tkun iktar tixbaħ lilu. The why of your life li beda jgħid imtabna bid-dinja men. Isma' di. Ħafna iktar minnhom fil-ħsibijiet għandi x'jinkwitani. L-inkwidnub hija imma kellu ħsibijiet kienu jippruvaw jiġru warajh. Aktar u aktar minnhom fi swat. Għaw xaħat għatqala xeba l-Ġesu, jiena qatt ma qlajt waħda s'issa. L-appost li kienu jisu nur. 5 darbiet qlajt minant il-lut, 40 daqqa niqsin waħda. 3 darbiet taw niswad bil-virgi. Hero of the faith għalija dar-raġel. Da li taspira tkun bħalu men. Da, il-barkit jiġu ma da it-taspira li tkun, tkun il-vizjoni biss. 3 darbiet rajt l-arqa, ma waqqafix il-maltempata. Ma kienx Kristjan veru kieku kien waqqaf il-maltempata. Kemm nirraġunaw xelow xi kultant, jien l-ewwel wieħed ġieli għadda l-affarijiet għoddew li minn ġo moħħi. Isma' di, 3 darbiet rajt l-arqa għaddejt lejlu jum f'nofs ta' baħar. Għamilt safar blaqat, sibt ruħi f'perikli ta' xmajjar, perikli mill-ħallelin, perikli min-nies ta' ġensi, perikli mill-pagani, perikli fl-ibliet, perikli fid-deżert, perikli fil-baħar, perikli mill-laħwa qarriqa l-għar waħda minn. Tkunx dak, x'ħadd ħajkun, tkunx int. Taħbitu xogħol jibes kemm il-darba kelli ngħaddi saħrit bl-arqad bil-ġuħu bil-għaġġ. Mhux suppost għandna l-prosperità, xi kultant ikollok il-flus.
mek ma tistax tużaħħom xorta bil-għaċċu bil-ġuħ tkun. Kellu flus, fl-aħħar jiem ta' ħajtu kien jikrivilla u jġib in-nies ikellimhom fuq Ġesu fuqu. F'ħajtu fl-aħħar, mura raħħa, meta wara li telaq minn Malta u mar-Ruma. Isma' di, fil-ksiħu fl-era. U għaw min ikollu btit jiddeja l-air condition mhux qed jaħdem illum. U biex ma nsemmix ħwejjeġ oħra, dak il-ħafna ġew sejjer tan-nies kuljum għandi. Ma teħles minnhom xejn kif jidħol mill-bib ta' barra Alla jirtieħlesek minnhom mbagħad. Għalhekk ma tilqa' n-nies f'darek xi kultant. ċajta. U ħsibijiet tal-knejjes kollha x'intit Matteo. Ġifieri, ħanajdlek dak li għad kollu. 50 strofi. Fight the good fight. Don't fight. Tiġġilitx lek innifsek, tiġġilitx il-mara, tiġġilitx il-pastor u tiġġilitx li għax rastek. The good fight of faith, biss. Ftakar fl-Alla li servi li għan-nefħa ta' mnifseħ jinfetaħ baħar. Li waqqa l-ħitan ta' Jericho, pom, dan. Li jġib l-iktar nazzjon f'saħħtu li ġittu għal-kubtejħ, poplu li kienu l-sira. Li jkun ir-raba bniedem fil-forn miegħek. Ġesu qal qatt ma ħanitilqek. Waqt li terfa' dak is-salib, Ġesu ħajkun qed jerfgħu miegħek. Ħares lejn nies li qed jagħmlu ħid tal-Ġesu u wara x'inhu huma jagħmlu waqt li tagħmlu jekk qalbek dwar Ġesu tikpi għax tgħid hekk irrid fajtien. L-ogħla entità li hu Alla għax m'hemmx il-kelma being bil-Malti ma ddux, l-ogħla entità fl-univers u barra mill-univers sejjaħlek għal sejħa għolja. Lest li tħallas prezz qares. He will perform it until the day of Jesus Christ, veru. Nafuha kollha dik l-iskrittura. Imma dipendenti fuq ukoll. Mhijiex self-fulfilling prophecy, kemm int lest li terfa' s-salib. Kieku tmut issa jkollok rimors. Ħatara ħadik tbissima fuq il-Ġesu. Jew ħatibqa' f'dak il-punt, salvat jien orrajt għadek tibda salvat. Salvat, ħatibqem. Ħatkollok 40 sena ħajbqa' jibdilek il-ħarqa Ġesu. Jew ħatkun wilt matur soldat ta' Kristu veru. Dak li nixtieq jien. Għaliex qed ngħid kollu? Biex nieħdu deċiżjoni u nieqfu nilagħbu. Pastor Gordy, tissi xi ħaġa? Mela. Il-lejla ħansejjaħ mhux biex tiġi biex in-nies jqiegħdu filek fuq. All right, ejja, imma tkun lest li tgħix f'jamma l-Ġesu. Jien ukoll dan irrid. Ħanfittxu ċalla fl-imkien u ħankunu lest inħallsu l-prezz. Int li qed tara. Lest ħallsu l-prezz. Lest li tħalli l-Alla jibdlek fl-aħjar verżjoni li qatt tista' tkun. Dejjaqt il-kulħadd madwarek waħed jgħidlek kif xebbajtni, lest tkun dak li qed ifittxu. Titissallab ma' Kristu. Biss, Galatin 22. Titissallab ma' Kristu u l-ħajja li tgħixha bil-fidi fih. U jgħix minn ġo fik. Il-bqija tagħmilx deċiżjonijiet għax ħadd iddikjara gwerra u ħadd tagħmel ħajta gar. Ħadd diħel għall-gwerra. Lest li tkun soldat ta' Ġesu, lest li tibdel dinja, lest li tkisser kull fejn issib li jaħkem l-għadu, lest ħallih jagħmel da x-xogħol fik. Jekk iwa, ħanejdu talba fl-imkien. Kollox jibda minn hawn. Dit talba tgħidix isek qed taqra santa, għajda minn qalbek. Għajd warajja. Ġesu li qed jgħid dak nixtieq li jkolli ma nafx minn fejn naqbad nibda. Imma llum ħanaf dak. Ejja Ġesu ġo ħajti, ejja għamel dil-bidla fija, ejja allimni ngħix ħajja msallab billi ngħidlek int jien tiegħek, int il-mulej tiegħi. Naddafni minn dak kollu li mhux tiegħek. Ġesu għamilni bħalek
Għallimni nħobbok. Aziz Ġesu, nitolbok għal kull min għal din it-talba. Spiritu Santu issa stess nitolbok biex tammet il-daw in-nies b'nar li qatt ma jintefa'. Bimħabba ġenwina lik Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi tal-li issa stess jesperjenzaw il-ġmiel tal-preżenza tiegħek. Dak il-post fej xejn iżjed ma jimporta Ġesu. Ġast li tkun miegħek. Jekk titiżjed minn dan. Hawnhekk aħna nintaqgħu l-erba' u s-sibt fis-seba' ta' bil-lejl fil-għaxija u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu. Hawnhekk issib familja li taċċettak u li tħobbok u li tqollik biex tkun dak li Ġesu jsejjaħlek biex tkun. Ċaw. Issa.